B'investiment ta' madwar €1,000,000 żona ta' 6,500 metru kwadru fi ġnien ta' Kalċi f'Marsa Xlokk qed tara xogħlijiet ta' riġenerazzjoni ambjentali bħala parti minn sforz akbar fit-tisħiħ ta' infrastruttura f'żoni urbani. Dan tħabbar waqt żjara li għamlu il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Srinzo Azzopardi fejn ġie spjegat ix-xogħol li għaddej minn Project Green f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali. Il-Ministru Dalli saħqet fuq l-importanza ta' dawn il-proġetti li b'mod dirett jindirizzaw sfidi ambjentali. Wara li diġà lestejna 70 proġett minnaħa tal-Ministeru tal-Ambjent biss mill-bidu tal-leġislatura sissa bħalissa għaddej ix-xogħol fuq ħafna proġetti oħra, inkluż ukoll dan l-ispazju fi triq il-Kavallerizza f'Marsa Xlokk. Il-Ministru Srinzo Azzopardi qal kif dan u eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej jistgħu jgħinu biex jissaħħaħ l-ambjent ta' pajjiżna. Sabiex ikollna aktar spazji miftuħa din id-darba wkoll permezz ta' fondi Ewropej. Dan huwa proġett flimkien ma' diversi proġetti oħrajn li qegħdin inwettqu biex inwettqu din il-wegħda importanti elettorali. Il-proġett għandu lan li jimmitika it-tibdil fil-klima bħala wieħed minn 16 fil-komunitajiet permezz tal-iskema Community Greening Grant u fih se jitħawlu 300 siġra u arbuxelli magħżulin apposta biex isostnu l-ekosistema lokali.